Il-UP ħabbret il-tlieta tal-kap eżekuttiv tal-Union Graham Sansone kellu laqa kordjali mar-rettur tal-Kulleġġ St. Albert Patri Aronzara kif ukoll ma' membri tal-istaff tal-istess kulleġġ. Bil-UP tgħid li l-kulleġġ qed iwettaq il-ħidma kollha tiegħu kif suppost taħt it-tmexxija tal-Ordni tad-Dominikani. Waqt din il-laqa l-edukaturi urew it-tħassib tagħhom dwar l-istampa negattiva li qed jingħata il-kulleġġ kif ċerti entitajiet qed jippruvaw jikkreaw sens ta' frustrazzjoni u ansjetà fost l-edukaturi, l-istudenti u anke l-ġenituri. Graham Sansone qal li l-edukaturi ta' dan il-kulleġġ huma kommessi li jaħdmu fl-aħjar interess tal-istudenti kif ilhom jagħmlu sa mill-ftuħ tal-Kulleġġ St. Albert. Saħaq li l-UPE qed tagħti s-sapport kollu tagħha lir-rettur bil-UPE toffri l-għajnuna kollha tagħha sabiex din il-kwistjoni tkun riżolta. Intant b'reazzjoni għal din l-istqarrija l-Union tal-Għalliema ikkritikat lir-rettur u qalet li l-UPE ma tirrappreżenta lill-ebda edukatur bl-għalliema li jaħdmu f'dan il-kulleġġ huma rrappreżentati mill-MUT. Kritika oħra li saret mill-MUT kienet li r-rettur qed ikompli għaddej bir-retorika tiegħu li l-Kulleġġ St. Albert qed jimxi mal-objettivi u l-għanijiet tiegħu meta dan skont l-MUT mhux qed isir. Dan meta din l-istituzzjoni edukattiva tinsab qarkub tiegħha minħabba l-aġir tar-rettur li fi kliem l-MUT huwa ħabib tal-UP. L-MUT qalet li r-rettur qed jinqeda bil-UP biex taġevolah mingħajr ma jagħti każ l-interessi tal-edukaturi u l-istudenti. L-Union tal-Għalliema saħqet li hija kommessa li tibqa' għaddejja bil-ġlieda tagħha sabiex ikunu salvagwardjati l-interessi tal-edukaturi u tal-istudenti.